Il-Kummissjoni Elettorali li qed tmexxi l-elezzjoni tal-Partit Nazzjonalista għażlet li ma tagħmilx due diligence li saru appelli għalih fil-bidu tal-kampanja għat-tmexxija tal-istess partit. Saħansitra kien hemm talba formali għal dan id-due diligence li għaddiet għand il-Kummissjoni Elettorali permezz tas-Segretarju Ġenerali Rosette Take. Iżda il-Kummissjoni Elettorali għażlet li ma tieħux dan il-pass. Il-Gazzetta kulħadd żvelat li din id-deċiżjoni kienet waħda meqjusa fid-dawl tal-inkwiet li beda jaħkem sa mill-mument li bdew jitħabbru in-nomini. Fil-Kummissjoni Elettorali qalu li kwalunkwe deċiżjoni li setgħu jieħdu kienet se tħalli l-effetti għax der mill-bidu li ma setax ikun hemm garanziji li l-affarijiet huma sew. Min insista due diligence qal li ma jistax ikun li kandidat li jrid isir deputat jgħaddi minn dan il-proċess iżda xi ħadd li jrid isir Prim Ministru le. Però ħadd mill-membri tal-Kummissjoni Elettorali ma kien lest jieħu fuq spallejh deċiżjoni li tista' ittappan jew saħansitra twaqqaf il-kandidatura ta' kandidat. Però dan ma jfissirx li ċerti fatti mhumiex se joħorġu u fazzjonijiet differenti qed jużaw l-iktar metodi komdi għalihom biex joħorġu dak li jista' jfixkel lill-kandidat oppost. Bħalissa ħarġu dettalji dwar Adrian Delija b'mod partikolari dwar il-fatt li għandu flimkien ma' sħab fin-negozju dejn ta' 7 miljun u 200,000 euro bħala parti minn żvilupp ta' kostruzzjoni f'Għawdex. Dokumenti uffiċjali juru li kien hemm xi diffikultà biex jitħallas dan id-dejn mill-kumpanija fejn involut Delija u l-każ qed ikun meqjus bħala wieħed serju. Sal-lum Delija qal li ma jridx jippubblika l-assi finanzjarji tiegħu, dikjarazzjoni li komplit tqajjem iktar dubi għax qal li għadu mhux persuna pubblika anke jekk qed jipprova jirbaħ kariga li permezz tagħha jista' jsir Prim Ministru. Għal dawn id-dettalji Adrian Delija wieġeb bi stqarrija jibsa fejn qal li m'għandu xejn x'jaħbi. Wara sensiela ta' artikli dwaru mill-blogger nazzjonalista Defni Caruana Galizja qal li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jibqa' jiċċassa quddiem min irid jiġbidlu l-ispag. U l-inkwiet huwa rifless ukoll fil-fatt li martu, l-avukat Niki Vella de Fremo, neħħit il-profil ta' Facebook fejn is-soltu kienet tieħu gost taqsam l-opinjonijiet tagħha, inkluż xi drabi opinjonijiet li kienu jaqblu ma' ta' Caruana Galizja. Anke Frank Portelli qed jilmenta minn attakki u li saħansitra qed ikun iċċensurat. Fuq Facebook Portelli kiteb li l-istqarrijiet tiegħu mhux ikunu rrappurtati fedelment mill-klikka li ma tridx bidla fil-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar ġimgħat Portelli li bħal Delija għandu wkoll kwistjoni bdejn li laħħaq il-miljuni kellu kritika jibsa lejn it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista bħalissa. U lanqas Chris Said ma ħelisa. Għawċin li lil Said ma tantx iġibuh qed ifakru f'episodji marbutin ma' membri tal-familja tiegħu u jgħidu li jekk dawn kienu jaħsbu li huma allat fi żmien fejn kien sindku jew segretarju parlamentari aħseb wara x'jagħmlu jekk ikun Prim Ministru. Qed itaqtqu wkoll dwar kwistjonijiet oħra li fi kliem minn qed ixerridhom mingħajr ma joqgħod lura dawn jirriflettu l-karattru ta' Chris Said fejn saħansitra qal li huwa differenti mill-impressjoni li qed jipprova jagħti. U bħalissa l-inqas taħt attakk huwa Elix Perici Kalaxxoni. Naturalment dan għax huwa l-kandidat favorit tal-establishment għalkemm persuni qrib kandidati oħra instemaw jgħidu li tiegħu għadha ġejja u fissru b'mod ċar li ma kinux qed jgħidu għall-istraġi finanzjarja li ħalla fiha lill-Partit Nazzjonalista.